Minn ġo s-siġra tat-tin, minn ġo kwalunkwe siġra tal-frott, is-sugu tal-ħajja ġej mill-eruq u suppost jitla' u jagħmel il-frott. Bl-istess mod l-Ispirtu t'Alla fil-pedament ta' dak li jien qed jistenna sabiex jagħmel il-frott fija. Sakemm ma jkunx hemm xi xkiel, xi ostaklu, sakemm ma nkunux bħas-siġra tat-tin illi ma tax frott. L-Ispirtu jagħmel il-frott f'kull wieħed minnha. Bħalma qal San Pawl il-Galatin, il-frott tal-Ispirtu huma l-imħabba, l-għena, is-sliem, is-sabar, il-ħniena, it-tieba, il-fidi, il-ħlewwa, ir-rażam. L-Ispirtu t'Alla mhux biss jagħmel il-frott fija jew fik, iżda minn ġo fina l-Ispirtu jgħaddi biex jagħmel il-frott fid-dinja tal-bnedmin u n-natura. Il-frott huwa il-modrija u l-imħabba fil-ħafna aspetti tagħha, u forsi wkoll xi frott ġdid illi d-dinja jagħmilha post kemm aħjar. L-Ispirtu t'Alla jeħtieġ li jgħaddi minn ġo fija sabiex jagħmel il-frott fija u fid-dinja. Jien għadni wisq mimli bija nnifsi jew żvujtajt biżżejjed sabiex l-Ispirtu jista' jużani. U x'tip ta' frott ser jagħmel l-Ispirtu minn ġo fik jew minn ġo fija fid-dinja? Ejjew inċedu u nħallu lil Alla jagħtina sorpriża. Ħuna l-kbir, Ġesu il-Kristu ħaj qed jistennina sabiex jgħinna.